it-Trans-European Policy Studies Association fil-qasir TEPSA mexxew ir-rakkomandazzjonijiet tagħhom għall-Presidenza Maltija dan waqt konferenza organizzata mill-Istitut tal-Istudji Ewropej fl-Università ta' Malta b'kollaborazzjoni fost l-oħrajn ma' TEPSA. Waqt id-diskors tiegħu id-Deputat Prim Ministru Louis Grech qal li l-elezzjonijiet fi Franza u l-Ġermanja kif ukoll ir-referendum fl-Italja flimkien mal-elezzjoni presidenzjali Amerikana li saret din il-ġimgħa jista' jkollhom impatt sostanzjali fuq il-prijoritajiet tal-Blokk Ewropew. Fl-istess waqt qal li l-Presidenza Maltija waslet fi żmien meta l-Unjoni Ewropea trid taffronta realtà ta' Brexit u anke kwistjonijiet oħra li ddominaw l-aġenda politika Ewropea fl-aħħar snin fosthom it-terrorizmu. Għalli dawn il-koll waslu għal nazzjonaliżmu estrem, smerrija mill-istranġieri u tensjoni politika, kontrarjament għall-ideali tal-Unjoni Ewropea. Fid-dawl ta' dan sostna li tul il-Presidenza għandha tittieħed l-opportunità biex tinbena Ewropa dejjem iżjed b'saħħitha, soċjali u kompetittiva. Il-Professur Rodrik Paċ mill-Istitut tal-Istudji Ewropej tkellem dwar uħud mill-benefiċċji tal-Presidenza għal pajjiżna. Mill-viżibilità li pajjiżna jkun aktar magħruf qed tifhimni dik hija pożittiva ħafna. Hemm anke esperjenza għal Maltin stess, iċ-ċittadini Maltin li jkunu jistgħu immissu aktar meqri l-Unjoni Ewropea u xi tfisser u naturalment ikollna ċans anki għal Malta li ċertu policies li rridu nippromovu, rridu mmexxu l-qudiem fl-Unjoni Ewropea jkollna ċans veru ftit xhur u li aħna immexxuhom il-qudiem. Intant fost il-prijoritajiet li Malta mistennija tressaq il-qudiem hemm it-tisħiħ ta' għajnuna finanzjarja għall kumpaniji żgħar u medji kif ukoll l-aċċess sħiħ għan-nisa fis-suq tax-xogħol.